L-impetana l-oppozizjoni issa u li e dr. Adrian Deli ħajkun il-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-oppozizjoni anka ħajkonna il-budget li ovvjament ridu nifokaw dwaru u konna risposta -kapta u kol għad-diskors tal-budget mill-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-oppozizjoni, però bat għanna numru tal-ġit importanti, fosthom l-ġit ta' skrutinju għal dawk li ħajkunu f-pozizjoniet partikolari fil-pajis u anke barra mill-pajis, għan ambasċaturi, etc. U ridu nrawni mekk konna hearings u mux uh, komitat fejwet jibat e-mail <laughs> u risposta uh, b-mail. Rridu naraw ukoll però li konna anki sa dik litra li aħna batna lill-Viċi Prim Ministru u l ministru responsabbli mill-Parlament e li jkollna risposti għalhom. Jiġifieri li jkollna l-Kummissarju l-Standards fil-ħajja pubblika. Li naraw li l-ħinijiet għal-diskorsi fil-Parlament għal dak li għandu mal ma tkunx darba kull tliet imma tkun iktar frekwenti. Rridu naraw ukoll li konna f'dan il-Parlament ħinijiet aħjar u adatti -ad iktar għall-Membri Parlamentari. Naraw li konna u diskussjoni dwar il-Membri Parlamentari fil-parlament malti. Irdu naraw u koll li f'dan il-parlament naħdmu bil u koll u brispet lejxuxin. Fu kollu xnaħseb hija l importanti li konna rispet reċiproku lejxuxin.